Madwar 130 miljun persuna jgħixu fil-kosta tal-Mediterran. Nies li joqogħdu madwar din il-kosta jinsabu f'riskju ta' tsunami jekk iseħħ terremot ta' skala medja. Dan qaluh xjentisti li fl-istudju tagħhom juru li jekk ikun hemm terremot ta' skala 7 taħt il-Gżejjer ta' Kreta u Sqallija, postijiet bħall-Italja, il-Greċja, il-Libja u Malta fost oħrajn ikunu mottija minn mewġ kbar li jkaxkru kollox magħhom. Ix-xjentist Keris Samaras għamel mudell biex janalizza l-effett ta' dan il-fenomenu. F'dan l-istudju jidher biċ-ċar li tsunami kbir li fuq medja iseħħ madwar darba f'ċentinarju jista' jħalli 3.5 kilometri kwadri minn Kreta taħt l-ilma. In-nofsinhar tal-Italja u l-Greċja ikunu marqa, fil-waqt li r-reġjun tat-Tramuntana tal-Afrika ikunu ferm vulnerabbli għal dan il-mewġ. L-istudju ta' Ocean Science juri wkoll li r-riskju tal-umanità fil-Mediterran huwa għoli, dan minħabba densità għolja fil-popolazzjoni tal-Mediterran. Huwa mifhum ukoll li l-mewġ ta' tsunami fil-Mediterran ma jdumux ma jaslu minn meta jsir it-terremot u dan minħabba iċ-ċokon ta' dawn l-ibħra. B'hekk dan iwassal għal inqas twissijiet u nuqqas ta' preparamenti. L-aħħar tsunami ta' dan it-tip sar fl-1908 fejn terremot ta' skala 7 laqat ir-reġjun Taljan ta' Messina li qatel eluf ta' persuni permezz ta' mewġ li jilħaq l-10 metri.